Special Olympics Malta se tkun qed tgawdi minn għajnuna finanzjarja rekord ta' €420,000 fuq medda ta' 3 snin. Dan wara li f'konferenza tal-aħbarijiet fil-Pixxina Nazzjonali tal-Qro it-tnejn wara nofsinhar ġie ffirmat ftehim bejn Sport Malta u anke Special Olympics Malta. Dan il-ftehim se jkun qed jgħin lill-atleti ta' Special Olympics Malta sabiex ikunu jistgħu jkomplu jipparteċipaw fil-logħob internazzjonali tal-Olimpjadi Speċjali u anke f'training camps barra minn xtutna. Barra minn hekk permezz ta' dawn il-fondi Special Olympics Malta se tkun qed tinvesti f'kits u apparat li jkollha bżonn minn żmien għal żmien. Mart il-Prim Ministru il-President ta' Special Olympics Malta, Dr. Lidja Bela, qalet kif b'dawn il-fondi se jkunu qed igawdu minnhom kemm l-atleti kif ukoll il-ġenituri tagħhom. Burija ngħid u sodisfazzjon illi firmajna l-ikbar pakkett finanzjarju għall-atleti tagħna u għall-ġenituri tagħhom. Dawn il-fondi Special Olympics Malta se tkun ukoll qiegħda takkwista apparat biex tkompli tgħallem lill-atleti tagħha kif ukoll se tkun qiegħda toffri health program għall-atleti fejn se jkollhom ukoll servizz ta' tobbal speċjalizzati fil-fitness u anke podoloġija. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima innota s-suċċessi li wettqu l-atleti b'diżabilità Maltin wawċin fis-snin li għaddew. Permezz tiegħu ħanatu aktar stabilta li fuqha Special Olympics tista' tibni il-pjan ta' ħidma għat 3 snin li ġejjin. Irid ngħid ukoll li hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar investiment rekord f'dan is-settur tant importanti, settur li ħares lejn riżultati sportivi kif ukoll dak li huwa l-iżvilupp sieħ tal-persuna. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Inklużjoni u Kwalità ta' Ħajja Giulia Farrugia Portelli qalet kif b'din l-għajnuna se tkompli tiġi ċċelebrata l-inklużjoni f'pajjiżna. Il-messaġġ b'saħħtu li se tkun qed tibgħat Malta propju fis-sena d-dieħla fejn hemmhekk se naraw l-Olympics speċjali ta' madwar id-dinja li se tkun qiegħda tospita Malta. L-isport imma wkoll id-diżabilità li se jibgħatu messaġġ b'saħħithom illi fl-isports m'hemm l-ebda frontiera. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar saħaq li hija l-missjoni ta' Sport Malta li tgħin sabiex ikun hawn soċjetà inklusiva u għalhekk dan il-kuntratt għandu importanza kbira.